Dan kien budget bla ebda direzzjoni, bla ebda soluzzjoni u bla ebda viżjoni, hekk sostnew id-deputati nazzjonalisti Jerome Caruana-Cilja, Ivan J. Bartolo u Ivan Castillo waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista l-għada tad-diskors tal-budget. Jerome Caruana-Cilja stqar kif quddiem l-isfidi kbar li qed jgħaddi minnhom il-poplu Malti Wawċi, il-Gvern nesa kompletament sfidi bħall-għoli tal-ħajja, l-iskart, il-pressjoni tal-popolazzjoni, l-isfidi fil-qasam tas-saħħa u anke naqas milli jassigura li ma narawx aktar korruzzjoni. Mhux talli Robert Abela m'għandux idejat tal-ekonomija ta' għada, talli jidher li s-saħansitra għata qalbu li jsolvi l-problemi li ta' kuljum kull ġurnata jafġu fuq il-familji u n-negozji Maltin Wawċin. Il-problema ta' traffiku, it-tniġġis, in-nuqqas ta' spazji miftuħa, il-qtuħ ta' dawl, il-pazjenti f'kurituri, in-nuqqas ta' meritokrazija, in-nuqqas ta' trasparenza, in-nuqqas ta' pjanar fil-qasam tal-kostruzzjoni, l-istudenti jitalmu f'containers fost oħrajn. Budget bla soluzzjonijiet, budget ta' gvern il-jejja. Min-naħa tiegħu Ivan J. Bartolo qal li l-Gvern Laburista waqt li kien qed iħejja l-budget minflok ħares lejn il-pajjiż blenti matura għażel li ħares lejn il-pajjiż b'mod partiġjan u saret rimarka l-fatt li l-Gvern sena wara l-oħra qed iżid il-biljuni ta' dejn illi diġà ġab fuq il-pajjiż bid-dejn mistenni li jitla sa 13 biljun euro sas-sena 2026. Kulħadd Malta llum huwa konvint li Malta għandha bżonn mudell ekonomiku ġdid. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista matul is-sena u anke qabel tajna proposti, għamilna proposti, tkellimna fuq il-viżjoni ekonomika tal-Partit Nazzjonalista, tkellimna fuq l-istrateġija li qiegħda bbażata fuq 8 pilastri u iva dan kien dal-budget sempliċiment eżerċizzju finanzjarju. Mhuwiex pjan finanzjarju, huwa eżerċizzju finanzjarju. Fid-diskors tiegħu Ivan Castillo qal li permezz ta' dan il-budget, il-Gvern Laburista nesa lill-anzjani, iż-żgħażagħ il-ħaddiema u lil min iħaddem. Qal li hemm bżonn li l-Gvern ta' Abela jibda jisma' u jaġixxi skont il-post tal-Maltin Wawċin u skont dak li l-Partit Nazzjonalista ilu is-snin jappella. Aħna ġejna hawnhekk ftit ġimgħat ilu u wassalna l-viżjoni tagħna għal pajjiżna. Wassalna kif aħna verament, konkretament, iridu nindirizzaw din l-isfida. U iva għandna s-soluzzjonijiet. U iva għandna lesti li nindirizzaw dawn l-isfidi biex iva nagħtu dak li għandu bżonn pajjiżna. Wara d-diskors tal-budget 2024, ħafna qdiet unions u korpi kostitwiti ħarġu jikkritikaw il-miżuri li ġew preżentati u quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed illi la darba jkun fil-Gvern jassigura li jgħin liż-żgħir filwaqt li jbiddel il-mudell ekonomiku sabiex kull individwu igawdi kwalità ta' ħajja aħjar.